Attak partiġan wieħed wara l-ieħor waqt li injora l-kollox l-sfidi tal-familji Maltin u Awċin. Ġi deskritt diskors li jagħmel il-mexxej tal-Labour Robert Abela l-ħadd fil-għodu. Fil-każin tal-Labour tara ħal ġdid fejn spikka n-nuqqas tad-Deputat Prim Ministru Chris Ferni għal xi raġuni ma tfaċċax. Robert Abela insista li fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tiegħu hemm il-poplu. Madankollu r-realtà li ċ-ċittadin qed jgħix ta' kuljum hija mod ieħor kif sontaġġ, wieħed wara l-ieħor qed juru ż-żieda qawwija fil-prezzijiet u inkwiet relatat mal-ambjent u s-sigurtà. Mifloka Bela oġbu jiż-żuvjetta b'min kien fiħsiebu jattendi għad-dimostrazzjoni nazzjonali fil-Belt Valletta biex jappella għal dak illi ħaqqu bidritt. Iżda mbagħad hemm min derlu lillum wara nofsinhar irid imur jipprotesta. Il-mexxej Laburista naqas milli jagħti soluzzjoni għall-oli tal-ħajja li qed tixħed piż fuq il-ħaddiema u l-familji Maltin u Awċin. Huwa għal darb'oħra xehed il-ħtija taż-żieda fil-prezzijiet fuq il-gwerra fil-vant tal-Ewropa meta fil-verità skont ċifri uffiċjali iż-żieda f'Malta ilha ġejja sa minn qabel frar tal-2022. Minflok huwa għażel li beżza b'dak illi qed jiġri barra minn Malta, ironikament bil-mewġ. Deja vu ta' kliem illi kien jgħid illi uħud kienu jużaw biex ibeżżaw matul l-eqel tal-pandemija tal-Covid. Fejn għandek il-mewġ kollu ġej barra minn xtutna, kriżi ta' qatt bħala barra minn xtutna, il-vapur tal-istat se jibqa' miex il-qudiem b'saħħtu bis-sod. Qabel sostna li pajjiżi oħra qed jispiċċaw mingħajr ikel biex jitimgħu lil uliedhom, sqarrija li turi kemm il-Prim-Ministru huwa maqtuħ mir-realtà tal-isfidi li diversi persuni f'Malta qed jgħaddu minnha. Kif pajjiżna stess l-ammont ta' nies li qed imorru jagħmlu użu mill-food banks qed jiżdiedu. Nam fil-waqt li naqas milli jagħmel referenza għall-isfidi li għandhom quddiemhom mill-ħaddiema tal-linja tal-Ajru Nazzjonali tal-Air Malta, fost in-nuqqas ta' serħan il-moħħ u tibdil kontinwu. Fejn suppost numru ta' ħaddiema ilhom diġà xahri li ġew trasferiti mal-gvern iżda sal-lum għadhom ma jafux meta se jiċċaqalqu b'ċertezza. Ġala darba nagħtu kelma lin-nies, il-kelma tagħna ma mmorru qatt lura minnha. Qabel aftaħar bir-riforma fil-ġurnalizmu waħda li jagħmel mingħajr konsultazzjoni waqt illi sal-lum għadu ma mhilx intervista one-on-one ma' ġurnalist jekk mhux f'ambjent ikkontrollat minn ta' madwaru. Il-Prim Ministru saħaq illi huwa kburi bil-kabinett tiegħu fl-istess jiem illi fil-qorti qed jissemma l-possibilità li ministru jew sansitra ministri huma involuti f'racket fiħdan Transport Malta. Għall-istant wara 40 minuta diskors, il-poplu għadu fil-ama dwar kif se jasal sa l-aħħar tax-xahar mingħajr soluzzjoni dwar is-sigurtà fl-irħula b'ħaddiema ma jafux x'ser jiġri minn ħobżhom. U x'inhu s-suġġett jekkux l-ambjent jekkux l-enerġija, jekkux kull settur ieħor, in-nies jafu x'nemmnu, jafu magħna fejn qegħdin. Francesco Catania, Net News.